Inżilt sal-Fiddien fejn ġejt niltaqa' ma' Charles Zara, bidwi żagħżugħ li studja l-agrikoltura u minn barra li qiegħed ikabbar il-fjuri indiġeni ta' Malta qed jiżviluppa strateġija biex ikun jista' jiddiversifika u joffri s-suq Malti xelta akbar ta' fjuri li sa issa qed jiġu importati. Fosthom għandu t-tulipani. Hawnhekk qegħdin ingabbru Antirrhinium li hija fjura li anke tikber fis-selvaġġ Malta, din hija hybrid flower, allura ikollha l-karatteristiċi li jagħmluha tajjeb biex tintuża fil-bukketti bħal l-oli tat-sok, l-oli tal-fjura, il-ħajja tagħha fil-vażun u dawn huma karatteristiċi li aħna naraw biex ikonna prodott ta' kwalità. Jiġifieri fil-waqt li ovvjament il-fjuri naħseb lokali li jistgħu jitkabru għall-klima ta' Malta, tkabruhom fl-eli u tinvestu naħseb ftit fihom mhux ħażin, le? X'għandna għall-lokal li nistgħu vera nużaw bħala fjuri għall-bukketti? Malta għandna klima tajba, ġifieri maħniex limitati ħafna minnaħa ta' tip ta' fjuri nistgħu nużaw. Il-fjuri wkoll meta inti tkabbar fjuri sostenibbli, titkabbar fjuri illi jimxu mal-istaġun. Jiġifieri biex nagħti eżempju, is-sunflower hija fjura tikber tajjeb ħafna Malta, però tikber fix-xhur ta' sajf għax trid isħana u trid ħafna dawl. Fix-xhur tax-xitwa tista' tkabbarha sunflower, però hija aktar diffiċli biex titkabbar għax trid tuża anke saħansita dawl artifiċjali biex tiftaħ il-fjura fi staġun differenti. Però mbagħad għandek fjuri fix-xitwa, anke mod partikolari t-tulipani pereżempju li dawn jieħdu pjaċir bil-kesħa. U allura huma iktar ideali għax-xhur kisħin. Fil-verità biex tkabbar it-tulipani fis-sajf huwa wkoll possibbli permezz ta' proċessi differenti, però hija sfida ħafna kbira. Fix-xitwa tista' tkabbar fjuri bħal huma mill-familja tal-Antirrhinium, anke nsejħulhom papoċċi, hija fjura l-istess li dawn huma fjuri li ma jridux ħafna dawl, iridu temperaturi medji kif ikun ix-xitwa ta' Malta, iridu ammont ta' ilma li jiġi provdut fix-xitwa mix-xita li konna b'mod kontinwu. Ovvjament aħna hawnhekk fl-Għeliq għandna sistemi ta' irrigazzjoni wkoll, ġifieri jekk tagħmel xi ftit tal-ġranet jew ġimgħat fejn il-ħamrija tibda tixxotta, inkonna l-ilma maħżun tax-xita u allura dak insaqquh u mbagħad nerġgħu naħsnu l-ilma meta tagħmel il-ħalba li jmiss, il-ħalba xita li jmiss. Għandek ukoll il-matjola, il-Maltin isejħula ġiżi. L-istess, dawn huma fjuri li għandhom karatteristiċi simili, ġifieri huma ideali għax-xitwa fuq biċċiet minnhom imbagħad jestendu ser-rebbija fil-waqt li oħrajn jestendu qabel għall-ħarifa. Hawnhekk taħtna għandna l-aħħar ftit fjuri mill-familja tal-Brassicaceae, hija l-familja tal-kaboċċi u tal-pastart. Il-pastart u l-kaboċċi hija ħaxixa li faċli tkabbarha Malta u l-istess din il-fjura ġejja mill-istess familja. Kif dħalt fiha di tal-fjuri bħala bidwi? Jiena għamilt baċċellerat fil-Università Malta, mbagħad komplejt fil-livell ta' masters. U dejjem xtaqt li kolli naħdem fl-Għeliq, naħdem qrib man-natura u ist modelli differenti ta' negozju u ħassejt li l-fjuri huwa modelli interessanti, bla dubju huwa ta' sfida għaliex anke n-numru ta' bdiewa jkabbu fjuri Malta huwa limitat ħafna. Allura ħassejt li hemm dak li nsejħulu niċċa fejn wieħed jista' jimraħ. Issa di xi ħaġa sigrita għax Charles sab studja mod ta' kif ikabbar it-tulips hawn Malta u ħajurrilna x'irnexxielu ikabbar vera. Ovvjament daw għandhom ħafna kesħa għalilna. Xi ġmiel, x'kuluri għandek hemm ġew? Palissa għandna ħafna aħmar. Għax hekk għandek raġun għall-Valentine. Għajdilna ftit fuqhom ovvjament mhux se tiżvela kif. Imma x'ħajrek li tibda tulips? Hija fjura sabiħa,
u fjura li tista' tkabruha żmien San Valentino li fejn id-domanda tal-fjuri tkun għolja aktar mis-soltu. If you're enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more. The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta.